Iċċelebrat jum il-missier ħadd fis-sena li matulu l-attenzjoni iddur fuq l-importanza ta' dan l-irwol fis-soċjetà. Dan huwa jum li fih dawk l-aktar viċin tal-missier juru l-apprezzament tagħhom jew b'sempliċi messaġġ jew inkella b'xi rigal sabiħ. Iżda l-missierijiet xi tfisser din il-ġurnata? Jum speċjali huwa għax kull min għandu tfal jaf xi jfisser. Missier jitkellem dwar l-esperjenza ġdida tiegħu. Kienet bidla kbira, imma sabiħa ħafna jmin li tara tarbija li hija parti minnek. Tittaddi minna biex tkun taf xi ġifieri. Jiena qatt ma bsart illi l-imħabba tant naturali li ħadħoss lejn it-tifla tiegħek ħatkun hekk hija mħabba totalment naturali. Raġel ieħor jitkellem dwar ir-responsabilità ġdida li se jkollu fi ftit ġimgħat oħra. ħaġa responsabilità żgur miegħek, però naħseb li hija esperjenza li titgħallem day by day. U nemmen ukoll li flimkien mal-mara kun se nibbildi l-karattru tiegħek bħala missier f'sens taqda familja. Intant f'San Anton kienet iċċelebrata qudies fil-preżenza tal-President tar-Repubblika Mary Louise Colero Preca. Spikkat l-omelija tal-Qassis George Dalli fejn appella biex il-missierijiet jaħfru lil uljiedhom anke f'ċirkostanzi li huma diffiċli biex bekk verament jgħixu l-ħajja ta' Ġesu Kristu. Il-Qassis kompla jgħid li l-missier qatt m'għandu jkun hemm biex jikkundanna iżda minflok għandu jkun figura li ssaħħaħ il-valuri u l-attitudni lil uliedu. Intant dan kien jum il-missier speċjali għad-deputat laburista Silvio Xkembri li sar missier għall-ewwel darba ibnu Zek twilet is-Sibt. Esperjenza naħseb ftit fid-dinja se jkollok xi ħaġa simili bħala, esperjenza sabiħa ħafna li tiġi f'jum il-missier terġa' naħseb huwa l-isbaħ u l-ikbar rigali missier qatt jista' jkollu. Naħseb il-verità qasem kliem li tista' tiddeskrivi din l-esperjenza.